Il-blogger Daphne Karwana hija javdata mill-Partit Nazjonalista biex t-koordina i il-messagġ tal-Partit barra minn pajizna. Dan pala parti mill istrateġija maqbula fil-29 tafrar frar li wieħed mill e u lanin taħħa u għall Sara l-Gvern u l-Malta b-mot internazjonali. F'dinja id-dominata mill-internet u naturali li jahbar pal dik tal-mass meeting li sar il ħadd li għadda tinqabat minn xi aġenziji tal-ħbarijiet internazjonali. Iżda il-Partit Nazzjonalista jiet jammel sforz id-disprat biex kamista jkun jgħat l impressjoni li s f'Malta hija waħda ta' xie gvern fi krizi. Fejn saħan sitra juqdu l referenza l-gvern għandu maġoranza b'saħħita fil-parlament tant li mem ebda dubju li se jkunet jirba bħah il-vot imsejja għal-iktar tardin il ġima B'differenza mill-ħarġimat Karwana Galizja miex bis għed t iżda izda għed t-tikteb u saħan sitra fl Observer kitbet li l-gvern qed t Dan fartiklu li segwi uħor li ftit tal-ġimma tielu kien ikkwatat il-blog taħħa il sodisfazzjoni li jisse Malta jissemma fil-ħazin fil-medja internazjonali huwa evidenti mis-xer tanis bħal Mario De Marco u Teris Komodini Kakija li xerdu rapport simili. Anke jekk għatma xerdu l-artikli li fijo Malta kienet id bħala bħala laqwa fil-Europa f'diversi osma. Danax dawk l-artikli ma jitħluġ fil-strategija miftema fil-29 tafrar. Dik li t-prova l-gvern anke jek konxi minn xsara li tista sir l-ekonomija maltija. F'dik il-laqa kien miftijem li dan huwa irrelevanti, sakemm jikbru ċansijiet tal-PN li jirbaħ l-elezzjoni ġenerali.